Il-Karnival għadda u l-lum il-Knisja Kattolika tadbidu għal-Randan. Żmien ta' talbu penitenza bitħejja ċelebrazzjoni tal-Passjoni, Mewt u Qawmien ta' Ġesu. Ras ir-Randan jimarka bidu ta' mixja ta' 40 ġurnata illi waslu għall-ikbar festa tal-Knisja, l-Għid il-Kbir. F'qudies għal din l-okkażjoni fil-kappella tal-Kunvent tas-Surijiet tal-Karità f'Altarxin, l-Arċisqof Charles Scicluna ħeġġeġ lill-insara biex jaqraw il-kelma tal-Alla, jieħdu sehem fis-sagramenti u jattendu għal eżerċizzi spiritwali. Fid-dawn tal-ġublew straordinarju tal-ħniena li qed jiġi ċelebrat din is-sena, l-insara huma mistiedna wkoll jesperjenzaw il-ħniena tal-Alla. L-Arċisqof tkellem dwar it-tliet prinċipji li fuqhom għandu jkun imsejjes dan il-perjodu tant importanti għall-insara: il-karità, it-talb u s-sawm. Bil-karità tkun l-opra prinċipali tal-ħniena, l-Arċisqof tenna li Randan huwa żmien opportun biex nidjalogaw mal-Alla u miegħu naqsmu l-ferħ u l-weġġat tagħna. Il-fatt li aħna għandna bżonn ninsumu mill-vizzijiet tagħna minn dak kollu fil-ħajja qiegħed ifixkinna. Mela jekk jiena addict tal-internet tajjeb li fir-Randan nipprova nikkontrolla lili nnifsi. Jekk jiena addict tax-xorb jew għall-aħħar sqat ta' droga ma naqtax qalbi, ir-Randan jista' jkun ukoll mument fejn jien il-vizzi li qegħdin ifixkluni nipprova nrażżanhom. U jidher li għan-nies li kienu preżenti għal din il-qudies il-messaġġ wasal. Bil-ikel żgur li le, għax dak issa mhux għalija mhix penitenza. Iktar kif qal perkażu fi social media u hekk naħlu ħafna ħin. Pereżempju xi programm nipprova ma narax. Ma nakolx ħelu. Milli kien mill-frott li żjed. Ma npejjibx kieku ma nissapportix ġielek serta.